Ir-referendum li fih l-Irlandiżi ivvutaw b'maġġoranza kbira sabiex jiddaħħal l-abort ġibet l-interess ta' dawk li f'pajjiżna jikkampanjaw kontra liġi li tippermetti l-abort u dawk li huma favur l-għażla u drittijiet tal-mara. Dr. Lara Dimitrijevic, direttur tal-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa, li f'Marzu resqu b'wiċċhom minn quddiem favur diskussjoni dwar l-abort, segwit dan b'attenzjoni. Naħseb is-soċjetà Irlandiża tkellmet bil-qawwi fejn irrikonoxxiet l-inġustizzja li kien hemm fil-pajjiż u aħna kuntenti ħafna bl-eżitu tar-referendum. F'Marzu li għadda l-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa ipproponiet numru ta' bidliet, inkluż id-dekriminalizzazzjoni u eventwalment id-dħul tal-abort b'mod sigur u f'ċertu każijiet bħal stupru u inċest. Dan però fid-dawl ta' bidliet oħra meħtieġa fosthom fi kwistjonijiet ta' saħħa sesswali u riproduttivi. Minkejja li l-partiti politiċi f'Malta huma kollha kontra dħul tal-abort f'Malta, Dr. Dimitrijevic innutat kif Malta issa huwa l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn l-abort hu projbit għal kollox u tamat kif bħalma s-soċjetà Irlandiża għamlet dan il-pass, pajjiżna ma' żmien jasal ukoll. Naħseb li s-soċjetà Maltija hija soċjetà matura, hija soċjetà li tifhem u nittamaw li jekk nibqgħu niddiskutu li naslu aħna wkoll biex nieħdu d-deċiżjoni tagħna. Dr. Miriam Xiberras, chairperson tal-Life Network Foundation, fissret ir-riżultat ta' aktar minn 66% favur id-dħul tal-abort bħala mumenti ta' dwejja. Huwa mument ta' dieqa meta inti tara dak in-nies kollha jiċċelebraw għax ħajkollhom id-dritt li joqtlu l-ulied tagħhom fil-ġuf. Tenniet li bħala fondazzjoni se jibqgħu jipproteġu l-ħajja sa mill-bidunet. Għadna nistgħu nagħtu messaġġ lid-dinja li għalkemm aħna żgħar nistgħu nkunu differenti. U forsi tkun Malta li tbiddel din il-mewġa kera kontra l-ħajja li qiegħda tieħu madwar id-dinja. Appellat għall-għaqda favur valuri li magħhom huwa assoċjat pajjiżna. Qiegħda l-isfida issa daw il-valuri li dejjem niżġuna bħala poplu Malti u ddistingwewna ħanarmuhom biex inkunu bħal oħrajn jew ħankunu ta' sinjal għall kumplament tal-Ewropa u ngħidulhom isma' dik ħajja, dik tkun protetta u ma nċedux. Dan ifisser li għalkemm l-abort mhux fuq l-aġenda politika ta' partiti politiċi ewlenin, fuq livell soċjali id-dibattitu favur u kontra mistenni jkompli jirranka dwar dan is-suġġett kontroversjali.